Il-budget tas-sena d-dieħla għamel impatt importanti ħafna fil-qasam tad-direzzjoni tal-futur fejn il-Gvern inċentiva b'mod dirett oqsma moderni biex ikompli għaddej bl-andament ekonomiku li ninsabu fih bħalissa għas-snin li ġejjin. Hekk iddikjara ma' One News l-analista finanzjarju Steve Ellul meta mistoqsi dwar is-sostenibilità tal-miżuri u l-inizjattivi li ħall-Gvern fil-budget għas-sena d-dieħla. Is-Sur Ellul qal li s-sostenibilità hija pedament ewlieni li fuq sejjes il-budget. Spjega li waqt li l-budget indirizza s-sostenibilità ta' tkabbir ekonomiku u ra kif għamel biex isaħħaħ oqsma bħat turiżmu, il-gaming u s-settur finanzjarju, fl-istess waqt witta triq għal oqsma tal-futur. Għedin naraw investiment reali f'artificial intelligence, ġifiri l-istudenti li jridu jkabru il-knowledge tagħhom f'dawn l-industri. Se jingħataw grants apposta biex jitkabbar l-skill, jitkabbar ukoll il-knowledge f'dawn l-industri. U allura qed nikkreaw b'dan il-budget ukoll il-professjonisti ta' għada għall-industri ta' għada. Iddeskriva l-budget tas-sena d-dieħla bħala modern għax waqt li jwieżeb mod qawwi l-qafas soċjali b'miżuri innovattivi fil-qasam tal-affordabilità tal-housing u żieda fil-pensjonijiet, fl-istess waqt indirizza oqsma li mhux normali li kienu jiġu indirizzati fil-budget. Hemmhekk qed naraw żieda fil-lif, żieda wkoll f'dawk li għandu x'jaqsam investiment fl-oqsma ambjentali, f'żoni urbani li affarijiet li mhumiex relattivament mhumiex normali, ġifieri qed nitkellmu fuq pjan sabiex ikun hemm park jekk tissejjaħlu hekk ġewwa Santa Venera, 2 miljuni wkoll ivvutati għal park nazzjonali ġewwa ta' Qali, ġifieri jidher ċar li d-direzzjoni hija wkoll waħda ambjentalista jekk tissejħla hekk. Is-Sur Ellul saħaq li kull budget irid ikun sostenibbli għax mhux biss irid jgħaddi mill-arbil tal-Unjoni Ewropea, iżda fuq kollox assigurazzjoni li l-Gvern jista' jmantni b'mod sostenibbli il-wiedi kollha fil-budget għas-sena d-dieħla. Jidher li l-pjan tal-Gvern huwa tant illi s-surplus sena d-dieħla ser jerġa' jseħħ ukoll. Ġifieri n-nefqa f'dawn l-inizjattivi kollha xorta waħda se tħalli idħul tal-Gvern is-sena li ġejja iktar minn nefqa ġenerali tal-Gvern tas-settur pubbliku. U hemmhekk qed naraw surplus viċin il-200 miljun euro. L-analista finanzjarju temm jgħid li d-dejn tal-pajjiż ma żdiedx u mhux se jiżdied minħabba dawn l-inizjattivi kollha tant li meta mqabbel ma' pajjiżi oħra Ewropej huwa kważi nofs tal-medja tal-pajjiżi kollha Ewropej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.